Mela, llum kmini iktar llum qabel din il-partita il-coach Erik ten Hag kellu l-press conference u qal li l-United għadhom biċ-ċans kemm għall-kampjonat u kif ukoll għal din it-tazza qed nirreferi għall-FA Cup. Ifhimni jiena għal speċjalment li għadna biċ-ċans għall-kampjonat il-partitali ta' Manchester United żgur ma għadux pjaċir għax tkun realistiku. Però jiena nassumi li Ten Hag għalhekk ovvjament biex ma jkomplix iwaqqa aktar il-moral tat-tim. L-ebda coach fil-medja ma joħroġ ngħid dejjem jgħidu l-verità kif suppost. U infatti però hekk ġara li Ten Hag il-lejla aħna l-partitali stennejna li ħajjieħu ċertu riski u ma ħadhomx. Qed nitkellem riski fil-formazzjoni inizjali. Dan għaliex il-coach ħareġ l-aħjar dax li kellu disponibbli, fosthom ukoll kien hemm il-goalkeeper Andre Onana li jiena kont wieħed minn dawk li llum stennejt li nara li l-goalkeeper tol għal tajba jindir bejn il-lasti. Iżda ma ġarax dan. U barra minn hekk, apart il-plejers li hemm imweġġajn, llum qabel il-partita ħareġ fil-beraħ li kien hemm tliet plejers oħra li sibnihom li ħajlabu ma kinux hemm, qed nirreferi għal Christian Eriksen u Amad Diallo li kienu ma jafilhumx u l-Brażiljan Antony li kien imweġġa. Ngħaddu għall-partita. Meta tara l-iskor l-importanti f'din it-tazza huwa li tirbaħ u tgħaddi għar-round li jmiss. Però bħala performance mhux ħanejt li kienet performance ħażina, naħseb jiena li għalkemm kienu home Wigan bil-bidu tal-partita naħseb il-logħba tagħhom kienet li operaw bil-kontrattakk li dejjem jistennew li Manchester United jafu li hemm differenza fil-kwalità u infatti hekk ġara kienu letteralment għaddew 5 minuti u Wigan kellhom ċans li faċilment li jiskurjaw, però rajna s-sejf tajjeb tal-goalkeeper Andre Onana. Ftit wara wkoll rajna sejf tajjeb tal-goalkeeper ta' Wigan fuq Marcus Rashford u mbagħad wasal il-gowl ġmil ta' gowl minn Diogo Dalot. Però llum li ninsab diżappuntati hija li nara li plejers bħall-attakkant Rasmus Højlund li kellu ċ-ċans li jiskurja ballum meta qed nilagħbu naħseb da tista' tgħid li kien l-inqas opponent sa issa kwotat li labna magħhom li labna matul dan l-istaġun. Għax anke fil-Carabao Cup iż-żewġ logħbiet li labna kienu kontra avversarji li huma li jiffurmaw parti mill-Premier League. U reġa' naqas minni skurja ġifieri ma kienx toġobni met issa ovvjament il-ħadd li ġej għandna big match home kontra Tottenham Hotspur. Anka rajt ħinijiet minnhom ngħid id-dritt li kont ħanitlef daqsxejn l-interess fil-logħba għax meta titlef ċans wara ċans l-istess anka m'iniex kuntent bil-prestazzjoni ta' Bruno Fernandes għal volja rebaħ penalti fit-tieni ħaf u skurjaħu stess li jiena fil-fema tiegħi naħseb li imnalla ma kienx hemm il-VAR f'dan l-episodju llum għax I doubt it kemm kien penalty avolja il-referee Anthony Taylor kien quddiem l-azzjoni u l-istess naħseb jiena nikkonferma li kienet deċiżjoni oħra żbaljata ta' Ten Hag li Bruno Fernandes ikun il-kaptin ta' Manchester United. M'iniex narah konsistenti anka meta jitlef il-ballun, anka ċertu passes, l-atteġġjament tiegħu mal-plejers l-oħra tat-tim. Hemm ħafna nuqqasijiet li anke llum minkejja li
labna b'oppożizzjoni daqsxejn dgħajfa ukoll reġgħu ħarġu dawn in-nuqqasijiet. Nisperaw li grazzi Alla ir-round li jmiss ġidna polza tajba li ħanilagħbu mat-Tqider ma' Newport jew ma' Eastleigh li huma timijiet wieħed jifforma parti mill-League Two u li ieħor terġa' huwa tim tan-National League, ġifieri dawn huma on paper oppositions inqas ikkwotati milli labna llum. Għal dawn ħadd tkun logħba importanti għalihom għax ovvjament ħadd tkun il-logħba tas-season ħajdaħlu ċertu introjtu niftakar bħalissa ġiet nifmoħħi meta way back 9 snin ilu bħal da żmien konna labna kontra Cambridge United jekk kien isser żball jidhirli jew kienu League Two jew fin-National League u konna ġejna miżmuma xejn b'xejn u mbagħad ovvjament konna rbaħnilhom ir-ritorn ġewwa Old Trafford bi-skor ta' 3-0 u hija xi ħaġa interessanti għal dawn it-timijiet iż-żgħar li jaffrontaw ġganti bħal huma Manchester United. Niftakar ukoll episodji fi żmien Ferguson li wkoll konna darba ġejna draw ma' Exeter jidhirli u anke ma' Burton Albion kienu dak iż-żmien f'xi League Two, però ovvjament jekk Alla ħares qatt infallu ma' wieħed minn dawn iż-żewġ timijiet anke jekk niġu draw naħseb li d-darba il-pressure ħadd tkun ikbar għax ovvjament it-tim in ġenerali mhuwiex jipperformja. Nistenna wkoll li fil-ġranet li ġejjin ta' Jannar nara daqsxejn ċaqliq fis-suq ta' trasferimenti. Mhux just players li jitilqu. Diġà ġie rilaxxat b'self Donny van de Beek, issa fil-jiem li ġejjin żgur li Borussia Dortmund ħajħabbru uffiċjalment lil Jadon Sancho u anke nistenna plejers oħrajn li jitilqu dax-xahar fosthom iż-żagħżugħ Hannibal Mejbri u diversi plejers oħra żgħażagħ. Però nixtieq li almenu sakemm nikkummenta l-analiżi li jmiss tal-FA Cup United almenu nkunu akkwistajna attakkant u difensur. Għax ovvjament issa jekk kif qal Ten Hag li ħanafsu għal żewġ tazzi għall-kampjonat ukoll għandna bżonn il-players. Jidher ukoll imminenti li ħajtlu Casemiro u Lisandro Martinez li għandhom qed nistenna li anke fil-partita li ġej ma' Tottenham jekk ma jibdewx mill-bidu jkunu majtin. Nistenna wkoll ir-ritorn ta' Maguire u nerġgħu u Luke Shaw. Kif ukoll naraw ir-ritorn ta' Mason Mount li forsi jibdel it-tamiet ta' Manchester United u anke f'din it-tazza nemmen li Mason Mount jista' jkun utli anke kif ġara llejla meta Bruno Fernandes ma jkunx l-aqwa tiegħu forsi jkollna dak il-plejer sostitut li jista' jagħmel id-differenza jekk mhux fil-kampjonat jagħmilha f'din it-tazza. Jiena m'għandi xejn xi ngħid iktar li nibqgħu nittamaw u forsi iddur daqsxejn ir-rota ma nistenniex at this stage li jkollna kambjament fit-tmexxija ġifieri qed nirreferi għal Ten Hag. I think now we should stick to him għalmenu sal-aħħar ta' dan l-istaġun għax ovvjament jekk ħanġibu coach issa jidher jekk mhux interim jew coach b'mod permanenti ma narax li jista' jagħmel id-differenza at this stage. F'kampjon fil-staġun li tista' tgħid tieħu l-aħjar mill-mitluf. Insellmilkom lejl it-tajjeb u glory Man United.